Hemm bżonn li nagħmlu għażla fundamentali u nagħtu nifs ġdid lil pajjiżna. Hija din ir-raġuni għalfejn il-poplu Malti Wawċi għandu jivvota lil Partit Nazzjonalista li għandu proposti għaż-żgħażagħ, il-familji u anke l-persuni single fost oħrajn, kif fisser Alex Perici Kalaxxone f'dibattitu organizzat mill-Awtorità tax-Xandir bitħejja għall-elezzjoni ġenerali. Irridu nkunu ambizzjużi għal pajjiżna għax kull darba li konna ambizzjużi għal pajjiżna, il-miri l-ħaqnihom. U l-miri l-ħaqnihom għax inti jkollok gvern b'viżjoni serja, mhux millum għallum, gvern b'viżjoni serja. Twemmin sħiħ fil-kapaċitajiet tal-Maltin u l-Wawċin tagħna, ħalli n-negozji jimirħu, ħalli ż-żgħażagħ tagħna jimirħu u jilħu hemm fejn jistgħu jilħu fil-waqt li dejjem nassiguraw li ħadd ma jibqa' lura. Il-Viċi Kap tal-Partit Nazzjonalista spjega li t-tema nifs ġdid hija l-lajta tal-poplu u mhux biss tal-Partit Nazzjonalista. Tenna kif dak kollu li qed iressaq quddiem il-Partit Nazzjonalista huwa mibni fuq dak li l-poplu għandu bżonn. U fakkar li hemm ħafna affarijiet li matul is-snin nawru l-kwalità tal-ħajja li ngħixu fiha, speċjalment it-traffiku u l-overpopulation. Nifs ġdid illi jista' bħala gvern jagħti l-attenzjoni mhux biss għal inizjattiva waħda tnejn tlieta li ma jkunux marbutin ma' xulxin, imma l dak li hulan l-iktar importanti, il-kwalità tal-ħajja tal-Maltin u l-Wawċin kollha. Alex Perici Kalaxxone qal li l-proposti tal-Partit Nazzjonalista huma mibnija fuq il-kapaċitajiet tal-poplu Malti u Wawċi. B'attenzjoni biex ħadd ma jitħalla lura. Fost dawn hemm it-tneħħija tat-taxxa tas-suċċessjoni u l-Mediterranean Maritime Fuel Hub, xi ħaġa li dwarha il-Partit Laburista kien negattiv ferm. Inħeġġeġ in-nies hemm barra li jibqgħu isaqsu l-Prim Ministru ta' pajjiżna. Eżatt minu dal-ikbar kontrabandist fl-istorja ta' Malta, ma nafx jekk id-Deputat Prim Ministru, però ma nimmaġinax li d-Deputat Prim Ministru kien flaqa bħal di. Il-Viċi Kap tal-Partit Nazzjonalista fakkar li l-Partit Nazzjonalista dejjem kellu viżjoni għal pajjiż. Xi tfisser u x'inhi l-viżjoni ekonomika tal-Partit Nazzjonalista? X'fisser tal-pajjiż? Servizzi finanzjarji, l-iGaming, l-avjazzjoni, il-farmaceutika, il-marittimu inizjalment, dawk huma l-viżjoni li l-Partit Nazzjonalista dejjem kellu dal-pajjiż li għadhom validi sal-lum. U fuq dawk irridu nibnu, qed nitkellmu fuq data, AI u new space. U issa hemm bżonn pjan li jissarraf futur sostenibbli. Importanti li aħna hemm bżonn inwiesnu l-kwalità tal-ħajja. Tħalli iktar flus fil-but tan-nies u iktik ukoll huwa sinjal l-ekonomija tmexxi l qudiem. Waqt dan id-dibattitu jinburġ kompla bin-negattività fuq il-proposti tal-Partit Nazzjonalista. Qed ifajjar il-figuri u Intant waqt dan id-dibattitu d-Deputat Prim Ministru ħareġ ukoll kontra l-proposta li ħabbar il-Partit Nazzjonalista biex is-servizz tat-tabib tal-familja jibda jingħata b'xejn lill-anzjani.